Laħwa wara l-introduzzjoni tal-fidi kristjana meta Ġesu ġie fostna miet u irxoxta, Ġesu kien qal jiena se nibni l-Knisja tiegħi. U ċertament il-Knisja bdiet tinbena, però l-għadu huwa qalil u malizzjuż u mas-sekli l-Knisja bdiet tikkorrompi ruħha u llum nifhmu li dak li ġara fis-seklu 16 huwa ċertament it-tieni l-akbar avveniment tant kruċjali u importanti li qatt ġara fl-istorja twila tal-Knisja. Kemm għall-Knisja nfisha ir-riforma illi ġarbet kif ukoll għad-dinja globalment. Jiena nemmen li meta Luteru qabad il-martell u sammar u tal-ewwel tismira il-musma biex waħħal il-95 teżi mal-bib tal-Knisja, dik il-tismira instemet fl-Awstralja, fil-Mongolja, fil-Brażil u fil-Kanada. Instemet mad-dinja kollha. Il-riperkussjonijiet ta' dik l-azzjoni ta' dan il-sempliċi patri illi rid diskussjoni fil-familja, Alla għajjem lilu meta hu kien għadu biss jaf xemmer fuq għalih. Imma la dejjem hekk ħadem, mhux vera. Meta ried illi jifdi lill-poplu tiegħu mill-iskjavitu tal-Eġittu, il-min bagħat xi armata bagħat raġel jismu Mosè. Meta ried li jerġa' jibni l-belt tiegħu ta' Ġerusalemm u aktar tard it-Tempju, il-min bagħat raġel wieħed Neħemija. Meta ried illi jipprepara l-poplu tiegħu biex jilqa' l-Messija, bagħat raġel ieħor jismu Ġwan il-Battista. Alla dejjem Alla jaħdem b'sempliċi persuni sabiex il-glorja u t-tifħir jieħdu u waħdu. Meta ried illi inadda fil-Knisja tiegħu mill-korruzzjoni, mill-ħama, mit-tajn, illi erqet fih b'mistija waj, b'vergonja kbira, Alla bagħat raġel. Sempliċi raġel, dajjef fih innifsu smajna l-istorja tiegħu dal-għodu stess sabiex eventualment jħodha qatta bla ħabel kontra ġerarkija korrotta, l-erzija, l-abbuż, l-isfruttar spiritwali ta' Knisja li tpenġi li anfissa bħala li kienet qed terda id-demm ta' wlieda stess. Illi saret tant kattiva ma' dawk illi ipperswadiethom li huma dipendenti fuqha sabiex jiksbu l-salvazzjoni. Alla bagħat raġel sabiex jerġa' jagħti nifs ta' ħajja lill-poplu ta' Alla. Ċertament din il-kelma kienet tot perfettament għal sitwazzjoni tas-seklu 16. Mill-iżgħar fosthom sal-ikbar tagħhom kulħadd hu rejb għal Lieh. U mill-profeta sal-qassis kulħadd jitratta falsament. U dewwew il-ksur ta' niesi superfiċjalment. Billi jgħidulhom Islim. Meta m'hemmx Islim. Forsi toħroġ sorpriżi tkunu tafu li dan huwa preċiżament il-kliem ta' Ġeremija l-profeta fi żmienu. Kemm għandha ħabta l-istorja tirrepeti ruħha. Vera? Dakinhar is-salvazzjoni kienet qed tinbih. U jekk jogħġobkom, il-sitwazzjoni fil-Knisja Kattolika għadha l-istess. Fil-Katekiżmu tal-Knisja Kattolika tajjeb hemm 2 paġni sħaħ fuq l-indulġenzi u fuq il-ġustifikazzjoni bil-fidi biss, jew bil-fidi, ma m'hemmux bil-fidi biss. Hemm ukoll 2 paġni. Jagħtu importanza ugwali għal erezija u invenzjoni tagħhom daqskemm għal artiklu tant importanti tal-fidi tagħna. L-istess Ġeremija qal Alla jilmenta permezz ta' Ġeremija u jgħid nies ikkommettew 2 atti ħżiena. Abbandunaw lili il-funtana tal-mijiet ħajjin sabiex iħaffru għalihom nfushom ħwat miksura li ma jistgħux iżommu ilma. U dik qed is-sitwazzjoni prattikament. Illi l-Knisja mhux biss tilfet il-sens ta' direzzjoni, il-Knisja saret istituzzjoni tirannika illi Alla fil-milja ta' żmien iva irrestawra. U ċertament Luteru meta kien fiċ-ċella u beda jikteb il-95 teżi tiegħu biex waħħalhom mal-bib, l-ewwel teżi tibqa' it-teżi li bija Alla rriforma l-Knisja tiegħu. X'tajt din l-ewwel teżi, l-ewwel sentenza li kiteb?
Teżi numru 1. Meta sidna u li mallem tagħna Ġesu Kristu qal indmu ried illi l-ħajja kollha tal-fidili tkun waħda tandiema. Vera qawwija. Diġà tixħitna fid-direzzjoni tajba. Li jekk inti jidirlek li trid tkun dixxiplu ta' Ġesu, trid tgħix ħajja niedma. Mhux ħadd iddependi fuq għax ħallast il-flus għall purgatorju jew biex tixtri indulġenzi. Aktar tard teżi 32 jgħid li dawk li jemmnu li jistgħu jkunu ċerti mis-salvazzjoni tagħhom għax għandhom l-indulġenzi ikunu misħutin għall-eternità flimkien mal-għalliema tagħhom. Dik in-nota polemikuża kienet hemmhekk ukoll u iva jeħtieġilna li aħna wkoll illum il-ġurnata nkunu lesti nkunu majra, li nkunu kritikati għax ma nrux imħabba mhux il-każ. Aħna għandna nkunu motivati mill-imħabba, imma il-nies irridu ta' bil-ħaq u s-suwa. L-aħħar teżi mbagħad, teżi numru 95, Luteru kiteb, u hekk nkunu konfidenti illi jidħlu l-ġenna b'ħafna taħbit aktarx milli bis-sigurtà falsa ta' sliem. Luteru mill-bidunet priedka il-Via Crucis. Trid tkun Kristjan ta' vera, hemm triq, hija triq tas-salib. Hija triq tas-salib. Mhux bil-ħolm jew bi wedi folozz. Ir-riforma allura narfu li kienet konservattiva però wkoll progressiva. X'irrid ngħid? Luteru għamilna konxji li jekk aħna rridu ta' bilħaq nagħtu l-frott l-eruq tagħna rridu nkunu imniżla fis-sod fuq il-ħamrija tal-kelma tagħna. Altrimenti ma nistgħux ngħaddu l-qudiem. Irridu morru lura l-awtorità antika sabiex nimxu l-qudiem. U sejħi l-awtorità antika għax inkitbet fl-antik, l-iskrittura kif smaj dal-għodu, hija friska, hija awtorevoli, hija relevanti għalina aktar mill-gazzetta li ħarġet dal-għodu. Luteru neħħa l-koċli, il-ħmieġ, l-imbarazz li kien hemm fuq il-bastiment, però baqa' fuq il-bastiment. U rrid li n-nies jibqgħu fuq il-bastiment li jkunu ta' bilħaq il-Knisja ta' Kristu. Luteru ngħadda fid-dar tajjeb, żamla mara, rema l-antikalja u l-ħmieġ, però baqa' fid-dar. U aħna nemmnu iva l-riforma għandha eruqa li jmorru lura għalkemm kien hemm it-taħsir tal-Medjuevu imorru lura propjament għal talim pur tal-Apostli. Allura irrid ngħid ukoll li r-riforma kienet sa ċertu punt rivoluzzjoni. Kienet rivoluzzjoni fis-sens illi dak li kien negattiv u distruttiv u dak li kien żbaljat Luteru u sħabu ma beżawx isejħulu bismu. Bħalma Pawlu jgħid lill-kollega tiegħu Timotju, jgħidlu bħalma eżortajtek, jew bħalma anqaltek meta kont se nitlaq mill-qal Maċedonja, ibqa' f'Efesu biex tordna lil xi wħud biex ma jgħallmux dottrini differenti. Dak li fl-iskrittura ħanilqawh kollu kemm hu. Imma rridu noqgħdu attenti illi ma ndaħlux dottrini differenti. U l-Knisja ta' Kristu kienet mobbija, kienet imtaqla b'dottrini illi ma kienu xejn ħlief l-invenzjonijiet tal-bnedmin. Ir-riforma wkoll kienet retrospettiva, ħarset lura sabiex tkun prospettiva. Jekk aħna issa ma nafx meta se jirritorna l-mulej, imma għassa ħatalagwa ħanajdu li għandna 500 sena oħra qudiemna. Għaddew 500 sena mir-riforma. X'ħan għamlu biex ta' bilħaq il-ħidma tagħna issib l-approvazzjoni tagħha? Rridu nħarsu lura u naraw x'inhu l-pattern oriġinali li tagħmlu l-apposti għax fuq dak iridu nibnu ma nistugrawx aħna nqedu xi pedament differenti. Għaldaqstant Luteru fit-teżi tiegħu numru 62 għaraf eżattament x'kienet il-kwistjoni kollha. Il-kwistjoni kollha kienet din, it-teżor veru tal-Knisja u għall-Vanġelu l-aktar qaddis tal-glorja u l-grazzja tagħha.
Kemm sabiħa din. it-teżor veru tal-Knisja. Il-Knisja fis-seklu 16 u għadha sal-lum, Knisja Kattolika Rumana, għandha minn kollox. Għandha binjiet, għandha istituzzjoni taħt idea, għandha l-medja, għandha katedrali, għandha rikkezzi, għandha influenza mondjali. M'għandix il-Vanġelu. U hemm hija l-ġlieda kollha. Dik hija l-kustjoni kollha. Illum mhux ħanqogħdu nintilfu fuq affarijiet sekondarji. Ma' kull persuna kattolika nitkellem ngħidilhom għandkom kollox, għandkom moralità, għandkom etika, tridu tagħmlu l-ġid u tagħmlu t-tajjeb, naqbel. Per ma għandkomx il-ħaġa li tista' ssalvakom. Il-bxara tajba dwar Ġesu Kristu la qegħdin tifhmuha u lanqas temnuha. Allura rridu nkunu retrospettivi immorru lura biex naraw x'inhu dak teżor illi Alla ħallilna bħala depożitu għalina. Ir-riforma kienet ukoll allura restawrattiva. Irridu nirrestawraw, irridu nibnu minn dak li għandna, nirrestawrawh, nirranġawh sabiex inkunu nistgħu nibnu fuq. Alla sejħ il-profeta Eżajja għallu inti se tissejjaħ dak li jsewwi is-selħiet fis-swar. Malta mimlija swar. Kottonera u hekk. Fil-meta ġew l-Ottomani u attakkawna, is-swar bdew jitmermru bil-kanuni, jisparaw fuqhom, bdew jiġġarfu. Meta jiġġarra fis-sur, tlift is-sigurtà kollha. Int tissejjaħ dak li jsewwi is-selħiet fis-swar. U dak huwa propjament ix-xogħol tagħna. Maħbibna Kattoliċi ew narfu fuq xiex naqblu, inkomplu nibnu fuq dak illi naqblu fuq u nsewwu il-selħiet fl-iswar. Il-verità evanġelika permezz tar-riforma ħarġet fil-beraħ. Verità biblika minn ras il-għajn, lajta dakinhar kienet ilha ġejja tal-inqas minn żmien Wycliffe 200 sena qabel. Però lajta kienet lura lejn ras il-għajn, ad fontes. Immorru f'ras il-għajn għax hemmhekk biss nistgħu insibu il-verità pura ta' Alla. U allura tradizzjoni infondata, tradizzjoni inċerta, tradizzjoni ħafna drabi kapriċjuża, dik trid titlaq u nitfnuha. Ir-riforma fetħet il-bieb għall-libertà. Meta ngħid libertà ma jfissirx li tagħmel li trid. Libertà sabiex meħlus mill-ħtija u l-kundanna tad-dnub tkun kapaċi isservi l-Alla mingħajr ma tkun intimidat minn ħadd fil-biża' tiegħu il-jiem kollha ta' ħajtek. Dik hija l-vera libertà. Libertà allura li tfisser ukoll responsabilità kbira. Għal kull Kristjan, Luteru fil-bidu wieħed mit-tliet kotba illi prinċipali li kiteb kien jismu l-libertà tar-raġel Kristjan, the liberty of the Christian man, fejn jindirizza lin-nies in ġenerali u jgħidilhom jekk intom ta' bil-ħaq Kristjani intom liberi. Liberi mhux biex titjasfru ma' istituzzjoni korrotta, imma liberi biex tintrabtu ma' Ġesu Kristu li qal ħudu l-madma tiegħi fuqkom u talmu minni għax jien ġwejjed u li f'qalbkom. Iva, jiena liberu, ma fl-istess ħin jiena l-iskjaf ta' Ġesu Kristu. Dawna ifehmu li xulxin. Inti liberu ifisser li inti marbut b'fedeltà sħiħa ma' Ġesu Kristu. Il-fatt li inti marbut ma' Ġesu Kristu qed tgħix ħajja tal-ikbar libertà. Il-riformisti għarfu allura li jarmu l-ktajjen tal-jasar, illi l-Vatikan bil-ġerarkija, bil-tentakli li mifruxin mal-Ewropa kollha kienu qegħdin iżommu fil-jasar bil-ktajjen tagħhom l-povri nies. Aċċtuhom dal-ktajjen sabiex kun kapaċi jilbsu il-madmat ħelu ta' Ġesu Kristu. Dak illi għandna bżonn. Allura ir-riforma ukoll rid ngħid kienet pioniera. Xogħol ġdid, iva, sa ċertu punt kien xogħol ġdid, bdew f'dik il-ġenerazzjoni, kull ma sar fis-seklu 16 ma kienx tajjeb, mhux kull ħaġa li għamel Luteru jew Calvinu, tajjeb aħna dejjem
rridu nkunu nies ta' discerniment u narfu illi nisimgħu iva u nżommu sħiħ ma' dak illi huwa tajjeb. U allura iva, ejjew napprezzaw x'għamlu dawn l-antenati tagħna, missirietna fil-fidi illi poġġew u rewna fejn huwa l-pedament biex nkunu kapaċi nibnu fuqu. Għamlu xogħol, ma kienx komplut, ma kienx perfett, però l-ġenerazzjoni ta' wara baqgħu sabu ħajdu hekk is-sodda mifruxa, setgħu jkomplu jibnu, sabu vantaġġ kbir fil-li jibqgħu jipperfezzjonaw dak illi sabu lest minn qabel. U allura aħna infusna llum il-ġurnata u kull ġenerazzjoni ta' evanġeliċi rridu dejjem insaqsu. Għandna tal-obbligu li nsaqsu. Aħna qegħdin inħadnu id-depożitu li ħallewna l-apostli. Qegħdin inħadnuh jew qegħdin nitbedu minnu. Mhux biżżejjed li tajtina nemmen fil-Bibja. Jien nemmen dak li tajt il-bit tkun taf x'hemm fil-Bibja. Qegħdin naqrawha, qegħdin nistudjawha, qegħdin neħduha bl-akbar serjetà. L-aħħar kelma li l-Apostlu Pawlu qal lill-kollega tiegħu Timotju qabel ma ngħata l-martirju qallu propjament hekk. Żomm il-mudell ta' kliem korrett li smajt minn għandi fil-fidi u l-imħabba li fi Kristu Ġesu. Assess id-depożitu tajjeb. X'inhu għad-depożitu? Il-Vanġelu. Is-sine qua non. Il-Knisja ma tgħix mingħajr il-Vanġelu. Ġesu qal il-kliem li qedtilkom jien huma spiritu u ħajja. U ma nistgħux ngħixu, jista' jkollna x'ikollna, ma nistgħux ngħixu mingħajr il-kelma imqazza tal-Alla. Assess id-depożitu tajjeb f'dat lilek permezz tal-Ispiritu Santu li jammar ġewwa fina. In-nies il-riformisti Luteru, Calvinu, Zwingli, Knox, Melanchthon u l-bqija kienu nies ta' żmienhom. Kienu nies li jgħixu fil-kultura tagħhom u fil-waqt li iva Alla tom miżura qawwija ta' dawn mill-kelma tiegħu. Illi ħadhom lura lejn il-funtana ta' il-masafi. Fl-istess ħin kienu nies ta' żmienhom bħalma aħna wkoll nies ta' żmienna u nisbaljaw għax qegħdin ngħixu imdakkrin mis-soċjetà ta' madwarna, però ċertament permezz ta' dawn reformisti irġiel kbar tal-Alla, Alla beda bidu definittiv u ġdid. Bidu tajjeb. U tkun l-ikbar vergonja għalina jekk aħna lil-uliedna u aħna nfusna ma nkunux nafu Alla x'wettaq xemil meraviljuż wettaq. ċormani żgħira sabiex il-Knisja tiegħu inaddafa. Impossibbli jiena ħobb naqra fuq l-iswa tal-Knisja ma niddejjaq qatt. Għax l-iswa tal-Knisja tgħallimna volumi sħaħ. Ma possibbli taqra fuq dak iż-żmien is-seklu 16 u timmissja s-siġil divin ta' dik il-ħidma ġdida, stejqien restawrattiv. Alla bad dan l-ikbar revival fl-istorja tad-dinja, ħanajdu hekk. Fl-istorja tad-dinja sħiħa, mill-bidu sa issa. Il-Knisja kienet saret maħmuġa. Mirux rajt l-istorja ta' xi ħadd illi sab pittura ġo ħanut li bih bir-ribas u jkollu minn kollox regattir. U sab il-pittura ta' Ruben, ta' pittura kienet xtra beħmerija ta' flus. U għal ħan prova n-naddafa. U beda jissuspetta li il-pittura ma kienx pittura normali. Fatti meta ħadant l-esperti jiddikjaraw li kienet pittura mitlufa ta' Peter Paul Rubens. Wieħed mill-kbar, mill-pittura l-artisti kbar tad-dinja. U dik l-istess pittura li xtra beħmerija ta' flus fid-daqqa u l-ħin saret tiswa miljuni kbar ta' liri. Meta l-Knisja tkun irriformata, imnatfa, iva mbagħad tiġi apprezzata. Tiġi nibdew nuru l-anfusna bħalma ta' bilħaq aħna, disċipli ġenwini. U kif ġenwini?
Luteru għalinna, fl-ewwel sentenza tiegħu. Meta Ġesu qal indmu, rrid illi l-ħajja kollha tagħna tkun waħda tandiema. U bekk in-nies jaraw ta' bilħaq min huma ta' bilħaq il-dixxipli ta' Ġesu Kristu. Ħansemmi 3 kisbiet, 3 barkiet kbar li aħna uritna mill-riforma protestanta u għada maħna sal-lum u allura la aħna irċivejna dal-il-wirt jeħtieġ li nożżuh u nibżgħu għalih. L-ewwel ħaġa. Il-fatt li l-Bibja reġgħet ħarġet għad-dawl. Smajtu fuq l-importanza suprema tal-Bibja. L-importanza tal-kelma Alla meta ried illi nisu jiġġeddu, illi nisu jqumu fuq riġlihom, illi nisu iwettqu il-missjoni tagħhom fuq l-art, x'għamel kull darba? Kull darba ħadhom lura għal kelmtu. Kull darba. Ebda metodu ieħor, ebda restawr ieħor, xejn ħlief jerġa' jagħmel il-poplu tiegħu konxju, morru lura u waraw jien xettilkom fil-passat. Għax dak ħadu jgħod talikom illum. U allura jekk naqraw x'ġara fi żmien Ħeżekija, fi żmien is-Sultan Ġosija, fi żmien is-Sultan Ġeħosafat, fi żmien Eżdra u Nehemija, dem istess. In-nies skopraw li Alla fl-antik permezz ta' Mosè għattom ktieb. U reġgħu marru lura għal dak l-imbierek ktieb. U kull darba jibku u jixeru u jittispjaċihom illi aħna abbandunajna il-kelma tal-Alla. Irridu ta' bilħaq illi l-Vanġelu jsib suċċess ejjew aħna nfusna nieqfu fis-sod fuq il-kelma tal-Alla. U l-kelma tal-Alla rridu nkunu nafuha. Rridu nkunu nafuha. Jekk ngħidlek xejn fil-Ġwanna 5, għajdli f'sentenza waħda xejn fil-Ġwanna 5, għajdli xejn fl-ewwel Korintin 13, għajdli xejn f'Titu kapitlu 1, suppost tkunu tafu. Altrimenti ma tafux l-Iskrittura. Tgħidu li maħna għandna x-xogħol tagħna, għandna l-impjieg ta' anke jiena, immur u għandi impjieg sekulari sħiħ. U nara x'nagħmel biex ta' kuljum nissaħħaħ. U ta' kuljum nitma' li jien nifsi sabiex ikun nista' nitma' wkoll il-ħuti. Il-kwistjoni ta' prioritajiet. Kemm tajjeb ngħidu verbalment iva aħna il-protestanti għandhom reliġjon tal-ktieb, niftaħar u ngħidha iva ekku. Aħna il-fidi tagħna hija msejsa fuq ktieb u xejn aktar. Imma nafuha fil-ktieb. Nafuha fil-ktieb. Altrimenti il-ftaħira tagħna huwa ta' firħa illi ma sarraf xejn fil-ħajja tagħna ta' kuljum. U St. Ipona jgħid li l-akbar avventura fil-ħajja hija meta tfittex il-Alla. U l-oħla kisba umana hija meta ssibu. U għajdu li intom. Fejn insibuh il-Alla? Xi wħud jgħidulna dawn tan-New Age jgħidulna li tmur fil-kampanja u nara x-xemx nieżla, sabiħ vera. Ħatifhem. Imma x'tallim dwar Alla, kif ersaqt leħ, x'komunjoni kellek permezz tal-Iskrittura. Hemm Alla huwa rivelat. Alla tkellem permezz tal-profeti b'diversi modi, f'perjodi differenti u tal-aħħar jiem kellimna bibnu. In-natura tixed il-glua tal-Alla ċertament, imma kif se nisma' l-leħen tal-Alla? U l-knejjes tagħna kif se jgħaddu l-qudiem billi nerġgħu mmorru lura għall-kelma tal-Alla. Ejja il-Knisja Kattolika Rumana issa naħseb dardret li anfisha tgħid illi l-Iskrittura m'intix kapaċi tifhimha waħdek. U tkun vera stupidu illi temmen xi ħaġek. Għax l-Iskrittura kif smajna dal-għodu ingħatat lin-nies komuni. In-nies komuni. Il-ħafna drabi kienu jaqraw ilhom għax aqqas kienu jafu jaqraw u kienu jifhmuha. Inutli tgħid li Pietru qal li dak li kiteb l-Apostlu Pawlu kultant huwa diffiċli biex tifhmu. Iva, qed iwissina biex ma nkunux prożuntużi. Biex ma naħsbux li wasalna jekk għadek tarbija fil-fidi għandek bżonn li xi ħadd ieħor biex jgħalmek biex jiddereġik.
Alla għandu poplu wieħed, mhux salt nies indipendenti minn xulxin. Aħna ġisem wieħed, nitalmu minn xulxin, naqsmu l-erf ta' bejnietna illi sibnieh u skoprina mill-iskrittura mazza. U hekk il-Knisja ta' bilħaq timxi quddiem. Kelmtek hija dawl għar-riġlejja, kelmtek hija musbiħa għar-riġlejja, dawl għal-modija tiegħi. L-istess David ikompli jgħid id-dħul ta' kliemek. Meta l-kelma tidħol fil-qalb, dik id-dħul ta' kliemek jagħti d-dawl, jagħti d-den lil ta' magħhom dajjef. Tgħidli ma naf skola ma jimpurtax. Di mhix kwistjoni ta' kwalifiki u x'akkademja għandek. Hija kwistjoni kemm għandek qalb miftuħa għall kelma tagħna. Vers 99 tal-istess Salm jgħid jiena għandi den aktar mill-għalliema kollha tiegħi għax ix-xhiediet tiegħek huma l-ħsieb tiegħi. U għalhekk Luteru bil-biża' u t-trejid vera ma kien kapaċi jieqaf ġerarkija, kien kapaċi jieqaf il-Knisja korrotta ta' żmienu u l-imperu ta' Karlu Ħamsa kien kapaċi jieqaf quddiem kulħadd. U beda jirrealizza kemm ta' bilħaq jaf aktar minnhom. Għaliex? Għax l-erf kien qed jieħdu mill-kelma tagħna. Illi jagħmlu allura il-riformisti. Luteru l-ewwel wieħed beda biex meta kien mistoħbi għaliex ħajtu kienet infittxija kienet jippruvaw joqtluh, magħluq fil-Kastell tal-Wartburg għadta sena jittraduċi l-Bibbja għal-Ġermaniż. Ried illi il-poplu kollu talla ikun jafa għax hija l-wirt tagħna. Għamilha Luteru qablu għamilha Wycliffe, fi żmienu għamilha Tyndale, traduzzjoni ġdida għall-Ingliż, Jacques Lefebvre d'Etaples għamilha għall-poplu Franċiż, Reina Valera ħarġet għal nies li jitkellmu bl-Ispanjol, Antonio Bruccioli għat-Taljani, Jan Seklucjan għal nies tal-Polonja u kull pajjiż Ewropew beda jkollu xi ħaġa qabel ma kellux. L-iskrittura mazza. Ma nistgħux nifhmu il-barka tremenda illi llum aħna ngawdu. Nistgħu mmorru lura u naraw Alla x'qed jgħidilna illum il-ġurnata. It-tieni kisba tar-riforma Protestanta illi toħroġ minn din l-ewwel kisba. Kwalunkwe kisba, kwalunkwe suċċess ieħor joħroġ minn din l-ewwel kisba. Din hija fundamentali. Il-Knisja mingħajr l-Iskrittura se tikkraxxja ġo ħajt. Se tiżvija, bil-fors se tiżvija. Il-Knisja bl-Iskrittura għandha direzzjoni sola. U allura it-tieni ħaġa li r-reformisti taw lill-Knisja ta' żmienhom u lid-dinja l-Evanġelju fis-safa tiegħu. L-Evanġelju safi. Sa żmienhom kien Evanġelju distort, mawġ, maħmuġ. Bħal dik id-dar antika, abbandunata, illi l-ħġieġ tant it-tappan illi ma tarax minnu. Luteru sħabu ħarġu dal-Evanġelju tal-ġustifikazzjoni bil-fidi biss. Ġustifikazzjoni ġifieri aħna magħdudin dikjarati ġusti quddiem Alla darba għal dejjem bil-merti ta' Kristu waħdu. Ta' dak is-sakrifiċċju li seħħ fuq il-Kalvarju darba għal dejjem. L-Evanġelju beda jixxandar fedelment mingħajr kompromess u allura llum il-ġurnata aħna ngawdu l-ħelsien. Għandna l-libertà, maħniex dipendenti fuq assisin li jikklejmjaw għalihom nfushom li huma alter Kristus, li huma Kristu ieħor. Da bħal dan irridu nesponuh, irridu nikxfuh. Maħniex se ngħaddu l-messaġġ jekk maħniex lesti li bħal Luteru innatfu l-ħmieġ. Il-ħmieġ tal-ereżija irridu nnatfu. U l-Evanġelju l-aħwa mhuwiex kif nisimgħuh fuq il-medja sistema morali, obdi din is-sistema tagħmel mur l-quddies, għamel karità, sum u dal-affarijiet kollha.
Jiena għad irrid mindu sir Kristjan 36 sena ilu. Għad irrid nisma' xi ħadd jgħidli meta nsaqsih x'inhu għamma d-dritt tiegħek għall-ġenna. Jekk Alla jkollu jistaqsik għalfejn għandi ndaħlek fil-ġenna tiegħi. Ħadd ma jgħid bis-saħħa ta' Ġesu Kristu. Se jagħtuk lista sħiħa ta' affarijiet. L-Evanġelju fil-Knisja Kattolika mhuwiex hemmnut u Evanġelju fals. Li fuqu hemm l-anatema ta' Alla, is-saħħa ta' Alla. Katekizmu tal-Knisja Kattolika paragraf 227 jurina ċaru tont. Il-Knisja Kattolika għada l-istess Knisja Kattolika ta' żmien Luteru. Isimgħu, ebda bniedem ma jista' jimmerita l-ewwel grazzja li għall-bidu tal-konverżjoni. Naqblu. Ma lejn mill-Ispiritu Santu nistgħu nimmeritaw għalina nfusna u għall-oħrajn il-grazzi kollha li swewlna biex naslu fil-ħajja ta' dejjem. Jekk mhux Vanġelu fals dan, mela għajdi x'inhu. Għajdi x'inhu meta qed jgħid illi Alla jibdik iva biex imbagħad inti tkompli timmerita li kien nifsek u għal ħaddieħor referenza għall-erwieħ f'dal-post fittizju imseħ il-purgatorju, li tista' timmeritahom ukoll sabiex huma jaslu fil-ħajja ta' dejjem. L-aħwa l-iżball huwa perniċċjuż u l-iżball meta jrabbi l-eruq ħajku titmannara taqta. U l-unika mannara li taqta tal-iżball huwa proprjament l-Evanġelju tal-Grazzja tal-Alla. Meta Pawlu saħansitra ċanfar lil Pietru pubblikament u qallu aħna lut mitwelid u mhux midinbin mill-ġentili. Frattant aħna nfusna nemmnu illi maħniex ġustifikati bl-opri tal-liġi, ma bil-fidi f'Ġesu Kristu. Aħna wkoll minna f'Ġesu Kristu sabiex nkunu ġustifikati bil-fidi u mhux bl-opri tal-liġi, għax bl-opri tal-liġi ħadd ma jkun ġustifikat. U dik il-protesta, il-Pawlu ħansejħlu l-ewwel protestant jiena. L-ewwel protestant. Meta ra l-Vanġelu qed jiġi mgħawweġ u distort, Pawlu qamu bla mistħija. U bla mistħija ikkoreġa lill-kollega tiegħu stess. Immaġinaw x'kuraġġ irid ikollok. X'kuraġġ irid ikollok. Meta tieqaf waħdek, meta taħdem f'uffiċċju, jew fi skola, jew ġo fabbrika, jew ġo ħanut u int waħdek. Waħdek. Luteru kien waħdu. Elija kien waħdu. Kontra 400 qassis ta' Baal bis-sapport sħiħ tar-reġina Jezebel, tas-Sultan Ahab, kulħadd kontrih. Kien hemm 500 profeta moħbijin fejn għalqhom u Luteru kien u Elija kien waħdu. U sfida lid-dinja ta' żmienu. Sfida lid-dinja. Luteru ħareġ il-Vanġelu għad-dawl. Sab is-serħan għar-ruħu u ma setax ma jagħtihx ukoll lil ħadd ieħor. U stess qal li l-Vanġelu ta' Kristu, il-Vanġelu ta' Grazzja tal-Alla ma jistax jixxandar mingħajr ma tinqala gwerra. Ma jistax jixxandar il-Vanġelu pur tal-Grazzja tal-Alla mingħajr ma tinqala gwerra. Għaliex? Għax il-bniedem naturali illi qed tgħidlu illi ma jista' jikkontribwixxi xejn għal mafrad nubietu u ma jista' jipparteċipa xejn biex jasal il-ġenna, imma jistrieħ biss fuq Kristu. Hemmhekk huwa attakk dirett għal gburija u s-supervja tal-qalb umana. Luteru sab id-dawl, sab il-mistrieħ għar-ruħu, ma baqax dubjuż itturmentat, ma baqax ansjuż, ma kiseb iċ-ċertezza tal-maħfra. Maħfra mingħand Alla, maħfra mingħand Alla. Tantu hekk illi nasib jiena ħafna minnkom illum tinsabu f'dik il-qagħda mbierka li kapaċi tgħidu onestament jiena naf, jiena assigurat bis-salvazzjoni tiegħi. Jiena naf illi Alla se jħodni fi ħdanu fil-ġenna wara immedjatament wara l-mewt. Għaliex? Għax mhix nafta fiha nnifsi. Qed nafta fi Kristu. U Kristu eżattament qabel miet qal kollox mitmum. Il-xogħol tal-fidwa huwa komplut, aħna nirċievu, aħna sempliċement riċevituri mill-bontà
u l-ħniena talla. Fil-waqt li Bellarmin li kien il-kardinal prinċipali u l-apologista ewlieni tal-Knisja Kattolika immedjatament wara Luteru, San Roberto Bellarmin jgħid li din l-assigurazzjoni li jitkellmu dwar il-protestanti hija l-aktar perniċjuża mid-dottrini kollha tagħhom. Illi aħna ngawdu ċ-ċertezza tal-maħfra għal kattoliċi l-ikbar dawa. Għaliex? Għax joħroġ il-kontrast. Meta ngħidu aħna ċerti, daqskemm jinċert li Ġesu issalla fuq il-Golgota u daqskemm jinċert li Ġesu irxoxta minn belli mwiet mat-tielet jum, daqshekk ieħor jiena ċert illi jiena werriet tal-ġenna għax dak Ġesu għamlu għannom tiegħi għal-barka tiegħi. Imma raw huma jgħidu dik hija l-iktar perniċjuża għaliex għax tikxifhom li huma qed jafdaw f'infushom, fil-mert tagħhom, fil-qudies ripetut tagħhom, fit-talba l-qaddisin, fl-imbarazz kollu li joġobhom jivvintaw. Mentri Ġwanni bis-sempliċità kollha tiegħu jgħid li min għandu liben, għandu l-ħajja, min m'għandux liben talla, m'għandux il-ħajja, ktib dalilkom li temnu fl-isem tal-liben talla biex tkunu tafu illi għandkom il-ħajja ta' dejjem. Xardir trid ikollok biex inti tinnega dak li qal apostlu ta' Kristu u tajt ma tistax tkun taf li għandek il-ħajja ta' dejjem. Ma tistax tkun taf. Huma ma jafux għax qegħdin jiddependu fuq infushom. Aħna nafu għax qegħdin niddependu fuq il-justizzja ekstra nos. U għas-sewwa talla mod li jilna Kristu rebaħ dak id-dritt għalina li aħna nkunu imlibsa bil-perfezzjoni tiegħu bħala qotja b'xejn minn għand Alla. It-tielet kisba tar-riforma. Ġwanni Calvino kien speċjalment dik kienet xi ħaġa li kkonċentra ħafna fuqha u naħseb jiena nafuha għalih. Il-fatt li l-qima ta' Alla kienet ippurifikata. Qabel in-nies kienu jinġabru għal qima u x'kien isir? Funzjonijiet u ċelebrazzjonijiet illi tajt fejn fl-iskrittura jordna l-purċissjonijiet u l-barka u l-qudies fejn? U dawn l-qassisin illi huma medjaturi bejn Alla u l-bniedem fejn qiegħda fl-iskrittura? Calvino kien ħajdwek il-perċimes illi urina prinċipju importantissimu għalina l-Evanġeliċi llum. Illi jekk aħna biex meta ħanersqu biex nagħtu qima lil Alla, hemm prinċipju, il-prinċipju regolattiv. Dak illi Alla ikkmanda fl-iskrittura nagħmluh. U allura jekk Alla kmanda illi tiġi pritkata l-kelma Alla tiegħu. Illi tkun moqrija fil-knejjes tagħna, moqrija. Għall-inqas qari wieħed aħna nagħmlu tnejn. Illi jkun hemm il-ġabra għal manteniment tal-ministeru, għal foqra, għal nisbatuti, għal missjonijiet, dik ukoll parti mill-qima tagħna Alla jordna. Illi jkun hemm il-kant mill-kongregazzjoni Alla jordna. Illi jkun hemm it-talb spontanju mill-poplu tal-Alla Alla jordna. Dak li Alla jordna nagħmluh. Ġesu ordna li nagħmlu niċċelebraw l-ikla tiegħu, il-komunjon nagħmluha. Aħna nagħmluha darba fil-ġimgħa hija barka tremenda, barka insuperabbli għalina l-koll nġabru madwar l-mejda u niftakru kull darba illi s-salvazzjoni tagħna hija dovuta lil ħaruf li nqatel. U mhux għax jiena emmiex fil-bżulija u qed nagħmel ix-xogħol għal mulej. Dak nagħmlu b'sens ta' ringrazzjament lill-Alla illi ħariġni mid-dlam għad-dawl tiegħu tal-ħaġeb. Allura minn żmien il-riforma l hawnhekk il-Knisja jew anqas parti sewwa mill-Knisja, mill-Kristjaneżmu, tnaddaf minn dak il-baraxx ta' superstizzjonijiet, ħrejjef, ritwal li mhu bibliku xejn, sagramenti mawġa, sagramenti miżjuda, fissazzjoni fuq mirakli, folots u inventati, emejjer reliġjużi, pellegrinaġġi, festi, ċelibat tal-qassisin, tal-patrijiet, astinenzi, tewbiet, afdaf il-qaddisin, da kollu tnaddaf. Wow!
xbarka li nistgħu nersqu lejn Alla u nqimuh fl-ispirtu u fil-verità. U fil-verità. U għandek didraw antika kemm hija antika, tista' tkun antika miljun sanarja. Jekk mhix fl-Iskrittura m'għandix nabija. Abbasso dawk it-tradizzjonijiet inventati minn dawn in-nies u laqqas biss ħafna drabi nafu minn fejn ġew u minn fejn bdew. Il-xandir tal-kelma tagħna fil-qima tiegħu meta aħna qegħdin ninġabru biex inqimuh dak jingħata prominenza. Ħafna minnkom ġejjin minn knies oħra, jalla dak li jingħad diġà li fi kwalunkwe knisja evanġelika il-pulptu ikun fiċ-ċentru ta' kollox. Li tixxandar il-kelma jekk ninsew illi rridu nissaħħu fiha nagħmlu x'nagħmlu. Jiena ġieli mort fi knejjes anke barra minn Malta, ċertament il-ċentru tal-Knisja ma li tidħol ma kienx il-pulptu, ma kienx l-arta laqqas, kien id-drums u l-istrumenti tal-orkestra. Hemmhekk dak huwa sinjal ħażin. Dak huwa ħażin. Qed turini li n-nies li jiġu biex jagħtu qima l-Alla dawn ġew biex jiddefertu, ġew għax il-kunċert tal-mużika, jew ġew biex jissaħħu fil-fidi tagħhom u fl-imħabba lejn Alla u l-proxmu. Il-qima li noffru lill-Alla m'għadix u m'għandix tkun dipendenti fuq is-saċerdot u lanqas fuq il-pastor u lanqas fuq ebda ħadd, imma motivata mill-Ispiritu Santu fid-dawl tal-kelma tiegħu. U nersqu li Alla bis-saħħa ta' sakrifiċċju wieħed. Sakrifiċċju wieħed storiku li seħħ diġà, sakrifiċċju finali u adekwat li bih aħna għandna aċċess dirett fil-preżenza tagħna. Sabiex b'timenza, b'reverenza, fil-biża'. Però wkoll bil-ferħ, bil-konfidenza. L-Alla nersqu lejh u nindirizzawh Abba, missierna. Missier illi jader, missier illi laqana, missier illi u dik kienet skopert oħra ta' Luteru. Missier illi jagħmel lill-uliedu kollha saċerdoti. Lill-uliedu kollha. Għaliex għax tagħna dirett, irġiel u nisa kbar u tagħna dirett nistgħu morru direttament għand il-missier. Intom saċerdozju rjali, nazzjon qaddis, saltna ta' assisin sabiex inxandru l-eċċellenza ta' dak li sejħilna mid-dlam għad-dawl tiegħu tal-għaġeb. L-ewwa qegħdin napprezzawh dan il-patrimonju, dan il-wirt il-ħallewna l-antenati tagħna, qegħdin napprezzaw biżżejjed. Qegħdin qed jirnexxielna nħaddnu dak li ħallewna tajjeb ir-riformisti fil-waqt li nwarbu, nittessaw li nfusna regolarment u nwarbu dak li huwa inaċċettabbli, dak li m'għandniex warrant għalih mill-Iskrittura mqazza, u lest imbagħtu bħalma bagħtiet dik il-ġenerazzjoni ta' nies qaddisa ħansejħilhom jiena, nies iddedikati għal Alla, nies li għalihom il-kelma tiegħu kienet tħollu torbot. Kienet tħollu torbot. Jew qegħdin inġantu l-verità biblika, jew qegħdin nilagħbu magħha, jew qegħdin nilapazzawha, jew qegħdin ninnegozjaw mal-għadu tagħna ma' dawk illi jiġħdu l-Evanġelju tal-grazzja tal-Alla. Lest inħallsu għall-fidi tagħna, jew qegħdin noħduha bħalli kieku xejn. Qegħdin noħduha bħalli kieku xi ħaġa li rċevejnija u qatt ma rriflettejna u rajna din kif se tibdilha ħajti. Suppost tibdilha ħajti din. Pawlu u ħafna mir-riformisti u l-apostli u n-nies denji tal-Alla kienu resti saħansitra illi imutu martri. Illi jibqgħu fidili sal-mewt. U għalfejn għamlu hekk biex jonaraw il-Alla. Ma wkoll hemm raġuni oħra. Biex il-verità tal-Vanġelu tibqa' magħna. Qed nikkwota mill-Galatin.
Pawlu li waqaf fis-sod bħal mamlu Luteru l-istess ħaġa. It-tnejn kapurjuni tal-verità tal-Alla. Waqfu fis-sod sabiex il-verità tal-Vanġelu tibqa' magħkom. Żommuha, għejxuha, għaddu għal ħadd ieħor.